Ftit sigħat biss wara l-Gvern nieda d-dokument ta' qabel il-budget għas-sena d-dieħla bit-tema lejn ekonomija sostenibbli, dan l-istess dokument ġie ppreżentat waqt laqgħa li l-Gvern kellu mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Waqt preżentazzjoni mill-Ministri Carmelo Abela u Edward Cicluna ġiet innutata l-importanza tal-konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali sabiex jissawwar il-budget li jmiss. Fil-fatt il-Ministru Carmelo Abela fakkar kif matul din l-aħħar sena il-konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali kienet kruċjali sabiex il-Gvern ħabbar miżuri li salvaw l-impjiegi u n-negozji f'Malta. L-aktar ħaġa importanti u li dak li nistennew minn sħab soċjali huwa li ovvjament kollha kemm aħna nkunu responsabbli anke fit-talbiet li jsiru u nżommu f'moħħna però li aħna huwa importanti nkomplu nsostnu ngħinu l-ekonomija ta' pajjiżna, il-familji u l-ħaddiema. U naħseb jiena dak għandu jkun l-ispirtu li wieħed jitkellem fuqu għal żmien li ġej ukoll. Intant waqt din il-laqgħa mal-isħab soċjali, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna ta' rendikont tal-andament ekonomiku ta' din is-sena meta kkumparat mas-sena li għaddiet. Saħaq li l-impatti tal-pandemija għadhom hemm u allura huwa importanti li l-Gvern ikollu budget li jistimula l-ekonomija.